Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar lil Santa Monika kif nafu din hija l-om ta' Sant'Agustin li nfakru ħada u hija xempju ta' kull om, eżempju għal kull om li tibki għal ulieda u tibki ma' ulieda. Santa Monika l-istorja tagħha nafuha kemm hija kienet qalba maqsuma għal bina Sant'Agustin li kien raġel għaref imma li kien ukoll moħħu mtajjar mad-dinja. Imma rnexxiela bit-talb tagħha bil-perseveranza li Agustin jara fil-verità u jdur lejn Alla u jikkonverti. Ejjew dawn il-ħsibijiet narfu ħtijietna ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddini b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Jeħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristo ħnina. Kristo ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla faraġ tal-imniktin, int kollok ħnina il-qajt id-dmuħ li Santa Monika xerdet bil-qalb għal konverżjoni ta' bina Sant'Agustin. Għat-talb tagħhom it-tnejn għatina li aħna nibku ħtijietna biex naqilgħu il-grazzja u l-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-Apostlu lit-Tessaloniki. Ħuti, għal dak li għandu x'jaqsam mal-miġja ta' Sina Ġesu Kristu u l-ġemgħa tagħna biex ninaqdu miegħu, nitolbukom biex ma toqgħodux tħawdu raskom malajr u tinħasdu bħalli kieku l-miġja ta' jum il-mulej qorbot. U la jekk tkunu mnebħin mill-Ispirtu u lanqas jekk tisimgħu xi kelma jew taqraw xi jitra ta' parsi minn għandna. Tħallux il-min iqarraq bikom b'ebda mod. Aħna għandna niżżoħħar dejjem l-Alla minħabba fikom, ħuti maħbubin mill-mulej. Għaliex Alla għażilkom biex tkunu l-ewwel frott tal-fidwa bil-qdusija tal-Ispiritu Santu u l-fidi fil-verità.
Għal dan Alla se jħilkom permezz tal-Evanġelju tagħna biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Mela, ħuti, żommu ruħkom wieqfa u sħaħ fit-tradizzjonijiet li intom tallimtu sew bil-kelma sew bl-ittri tagħna. Sidna Ġesu Kristu stess u Alla missierna li ħabna u tagħna l-kuraġġ ta' dejjem u t-tama sħiħa bil-grazzja qawwilkom qalbkom u jisaħħaħkom f'kull emil u kelma tajba. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Mulej, int tarbilni u tarafni flimkien. Mulej, inti tarbilni u tarafni. Mulej, int tarbilni u tarafni. Intaf meta noqgħod u meta nqum. Intaraf mill-bogħod ħsibijieti. Intaraf il-mixi u l-waqfien tiegħi. Triqati kollha int tafhom sewwa flimkien. Mulej, int tarbilni u tarafni. Inkun għadni anqas lis-sint il-kelma. Meta int mulej tkun ġa tafa kollha. Dawra mejt inti tħaddanni u tqegħdli idek fuqi. L-erf tiegħek tal-għaġeb ma nwassalx għalih, għoli wisq u ma nlaħħaqx miegħu flimkien. Mulej, int tarbilni u tarafni. Il-kelma tal-Alla iħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-fehmiet tal-qalb. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu waqt li kien qiegħed jitkellem qal: Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tħallsu id-diċmi fuq in-nanieħ u l-bużbiż u l-kemmun u mbagħad tagħlqu għajnejkom għal dak li hu l-aqwa fil-liġi, jiġifieri il-ġustizzja u l-ħniena u s-sinċerità. Dawn kien imiskom tagħmlu bla ma tħallu l-oħrajn barra. Ja mexxejja omja li ma tħallux nemusa tgħaddi mill-passatur biex imbagħad tibilgħu ġemel. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tnatfu t-tazza u l-platt minn barra, waqt li minn ġewwa ikunu mimlija bi frott, is-serq u r-reba. Fariżew għama, it-tazza l-ewwel naddafa minn ġewwa biex imbagħad tkun nadifa minn barra ukoll. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għalfejn taħsbu li is-salmista jgħid mulej inti tarbilni u tarafni. Intaf meta noqgħod u meta nqum u dak kollu li tlabna fis-salm. Waħna rrispondejna mulej inti tarbilni u tarafni. Għaliex il-bniedem jagħmel kemm jagħmel għata fuq innifsu, jagħti lilu nnifsu, imma jibqa' l-verità li ma jistax jaħbi lilu nnifsu minnu nnifsu. U allura mingħajr ma trid anke jekk tipprova tgħix gidba miegħek innifsek, inti tkun taf u bejnek u bejn ruħek quddiem Alla ma tistax taħrab mill-verità. U għalhekk jekk taħrab mill-verità minn kulħadd, żgur mhux minn Alla. Mulej
inti tarbilni u tarafni. Anke fil-Vanġelu llum Ġesu jitkellem fuq is-sinċerità, fuq li aħna ma nistgħux inkunu nies ta' wiġġ ieħor. Għalkemm ħafna drabi din il-logħba nilabuha ma' nfusna u nilabuha mal-oħrajn. U Ġesu kien ċar ma' dawn in-nies. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej li talabu din il-logħba li tkunu wiġġ ieħor. Għal quddiem in-nies intom tippruvaw tagħmlu skont l-ittra tal-liġi. Imma mbagħad jippurtakom. Imma mbagħad tiġi taqgħu tqum minn dak li huwa ġustizzja u verità. Basta tħallas id-deċmi għalilhom fuq in-danieħ u l-kemmun u l-bużbiż għaliex taħsbu li kien qed jitkellem fuq dawn il-ħxejjex. Għax dawn kienu ħxejjex aromatiċi li kienu jiswew ħafna u allura fuqhom ridu jħallsu it-taxxi. Għalhekk ħada l-eżempju Ġesu. Imma mbagħad ħal eżempju ieħor. Intom taħslu t-taxxi u l-buqari minn barra imma ftit tagħtu każ minn ġewwa. Għaliex kien hemm dik il-preċett li jgħid inti rid ikollok it-taxxi l-buqari dak kollu li tuża nadif. Imma huma lihom l-indafa mhux bil-fors kienet tkun ġewwa daqskemm kienet tidher minn barra. U għalhekk Ġesu ikun qiebes ma' min juri wiġġ ieħor, ma' min hu faċċol, ma' min huwa ipokrita. Tista' tkun hekk ma' ħadd ieħor, imma poġġi jdejk fuq il-kuxjenza jekk ikollok, għax tista' tkun inkallata l-kuxjenza u qas tħossha. Imma l-fatt u l-verità hu li quddiem Alla ma tistax taħrab mill-verità. Mulej inti tarbilni u tarafni. Inti tista' tkun taf meta qiegħed naġixxi b'mod ġenwin jew meta qiegħed naġixxi sempliċement għal wiċċ ħadd ieħor. Għalhekk illum nitolbu l-mulej li jkollna din il-verità f'ħajjitna, priorità li nagħmluha il-ħin kollu li aħna rridu ngħixu b'mod ġust u xieraq u ħanin ma' kulħadd. Illum qegħdin infakru l-Santa Monika, qaddisa li għexet ħafna minn ħajjitha tibki qalbina. Għaliex riditu jsib il-verità, ma riditux jibqa' f'gidba miegħu innifsu. Kien għaref, kien intelligenti, kien diġà avukat ta' dak iż-żmien, imma ma kellux il-verità. U jriditu jsib il-verità ħalli jkun kuntent verament miegħu innifsu, mhux sempliċement minn barra u jaħseb li għax għaref, għax intelligenti laħaq is-sema bidejh. U l-biki ta' ommu Santa Monika irnexxielu jwasslu li jipperswadi ruħu tassew wara pridka li sema minn San Ambroċ li l-verità qiegħda f'Alla l-imbirek u mhux fil-fruwa tal-ħajja u mhux li tgħix gidba ta' ipokrita miegħek innifsek. Għalhekk illum kollox ikellimna fuq kemm importanti li aħna ngħixu verità ma' nfusna li ngħixu tassew quddiem Alla. Ejjew bħal Sant Wistin nitolbu l-mulej u ngħidulu mulej, qalbna ħlaqta għalik u ma tiġbax ħlif bik. Jew inkella wkoll ma' Sant Wistin li jgħid o verità ta' dejjem o mħabba ta' dejjem kemm sibtek tard. Ejjew issa flimkien impoġġu quddiem Alla l-imbirek it-talb u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja mulej biex tibqa' f'din id-dinja twassal il-verità, l-verità sħiħa, il-verità ġenwina li ġejja mill-ħnina l-imħabba ta' Alla l-imbirek għal kulħadd nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
għal-mexxejja tal-ġnus biex jarfu li l-verità hi mhux fil-kidba tal-liġi imma fli jarfu jmexxu b'servizz għal ġid u l-ġustizzja, il-paċi tal-umanità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal kull min għaddej minn momenti diffiċli, ħutna l-morda, dawk li għaddejjin minn xi moment diffiċli fil-imħabba tagħhom, fil-familji tagħhom. Ħalli int mulej ittihom il-paċi tal-qalb, ittihom li jarfuk u li jgħixu frabta sħiħa miegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal mejtin tagħna li nemmnu li fil-verità ippruvaw jgħixu ħajjithom. Imma issa nitolbu għalihom biex igawduk fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għalina l-koll mulej biex aħna ħajjitna tkun kontinwament tfittxija għal verità u fik insibu il-mistrieħ ta' ruħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna rridu nkomplu noffrulek b'mod sinċieru ġenwin minn qalbna għax int il-verità ta' ħajjitna. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej il-vittma qaddisa fil-festa ta' Santa Monika u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex b'dan is-sagrifiċċju tagħtina l-maħfra u s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kollhom kien nirringrazzjawk. Lilek tfaħħar il-ġema tal-qaddisin fis-sema magħhom Santa Monika. U l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Inti tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn ward li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha infaħruk u intennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej,
Osanna floli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikkla ħal-kalċi reġarat il-Kajr taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawwin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jraddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfijiet tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton, u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna ukoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, Santa Monika, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna u ridna ngħixu il-mulej Ġesu għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda
li jint trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb ejjew insellmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħħar. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, f'din il-festa ta' Santa Monika, nitolbuk biex is-sagrament imqaddes li rċevejna, idawwalna u jħeġġiġna bil-ħidma tiegħu fina, ħalli nitkebsu dejjem iżjed b'xewqa tas-sema u nagħmlu kotra ta' opri tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikkin Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-Mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta.
Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana isma tal-tana ħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum naħsbu nikkontemplaw fil-misteri ta' dbatija. L-ewwel misteru meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, jekk titint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria għal-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u lina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-raba misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek,
imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwiħ kolla, u għejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames u l-axħar misteru ta' dbatija, meta s-sinu ta' Jesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. U la daħanix fit-tiġrib, iż-zeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Gloria amen. l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwiħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tana. Slima lik li lek najtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva, li lek nitnidu, aħna li nibku nolfu, f'dan il-wit ta' dmuħ, ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk il-għajnejn, tijek u tal-ħnina, urina war dan it-turufnament, lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tal-Knisja, missierna, li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina l-lum,
Għafrilna d-nubitna, palma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit tiġrib izdeħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Naħsbu fl-erwieħ ta' ħutna, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Qazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min fdina. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel ħtija. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għafrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħu inna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ingawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Sammik l-Arkanġlu dħol għalina fit-taqbida u kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek fil-bidu lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
Itlob għalina. San Bastian, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Talla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.